Evalwazzjoni li saret minn Jobs Plus sabet li l-pajjiż għandu biżejjed ħaddiema tal-Y-Plates u sewwieqa li jqasmu l-ikel u għalhekk ġew irrifjutati mijiet ta' applikazzjonijiet ġodda għal permessi ta' xogħol. Ġew rifjutati wkoll individwi li għadhom barra minn Malta u dawk li jixtiequ jbidlu lil min iħaddimhom. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Leonid Mackay spjega kif din id-deċiżjoni hija bbażata fuq reviżjoni estensiva tas-suq tax-xogħol, inkluża l-analiżi tal-kodba tal-qatt u l-postijiet battala ta' min ħaddem. Jobs Plus ma tiffokax biss fuq jekk dak il-persuna huwiex adattat għal dak il-job, ma tiffokax biss fuq jekk l-employer huwiex leġittimu, tiffoka wkoll anke is-suq tax-xogħol f'Malta għandu bżonnu lil dak il-persuna f'dak il-job partikolari. U fil-każ tal-food couriers, il-persuni li waslunna fuq l-adba dar tagħna l-ikel. U dawk il-cab drivers tal-Y-Plates li jilna insegwu x-xhur jidher li maċem labor shortage. Is-Sur Mackay spjega kif il-permess uniku li permetti lil ċittadini ta' pajjiżi terzi sabiex jgħixu u jaħdmu f'Malta jgħaddi minn proċess rigorus ta' evalwazzjoni u jinkludi verifiki li jiżguraw li ta' bilħaq is-suq tax-xogħol jeħtieġ tali impjiegi. Tiġi evalwata wkoll id-disponibilità tal-ħaddiema lokali għal dawn ix-xogħlijiet, l-adegwatezza tal-applikanti u l-leġittimità ta' min se jkun qed iħaddimhom. Żied jgħid li din il-miżura ma taffettwax lil ħaddiema attwali u l-applikazzjonijiet tal-tiġdid se jkomplu jiġu proċessati mingħajr interruzzjoni sabiex jiġi żgurat li l-impjegati attwali ma jiġux affettwati minn dawn il-miżuri. Dan bilan li jiġu assigurati l-istabbilità u l-kontinwità tal-impjiegi għal dawk li diġà għandhom dawn il-pożizzjonijiet. Id-deċiżjoni tħabbret mill-Ministeru għall-Intern Sigurtà u x-xogħol li fistqarrija qal li flimkien ma' Jobs Plus huwa impenjat li jiżgura li ċ-ċittadini ta' pajjiżi terzi li jaħdmu f'Malta jkunu protetti minn kull forma ta' abbuż minn min iħaddimhom. Qal li kull meta jinqalgħu każijiet ta' abbuż, l-awtoritajiet kompetenti qed jieħdu azzjoni minnu fih. Il-Ministru Byron Camilleri saħaq li dawk l-entitajiet li qegħdin taħt investigazzjoni għal sfruttament tal-impjegati tagħhom mhux se jitħallew jirreklutaw ħaddiema barranin addizzjonali sakemm jitlestew dawn l-investigazzjonijiet. Temm jgħid li din il-miżura se ssaħħaħ l-impenn tal-Gvern fejn jidħol id-drittijiet u l-benesseri tal-ħaddiema.